Il-pjan tal-Gvern għal-Marsa huwa li din il-lokalità tkun post vibranti ta' negozju, xogħol u kultura. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela meta kienet jitkellem quddiem il-Marsin fejn semma il-potenzjal tal-Marsa biex tkun simbolu ta' prosperità ġdida fid-deċenju li jmiss. Għall-Gvern Laburista għamel bosta proġetti f'din il-lokalità ewlenin fosthom l-eluq tal-Power Station u l-eluq taċ-ċentru miftuħ tal-immigranti. Kif ħabbarna fil-budget illi għadda nidejna pjan li permezz tiegħu mal-awtorità tal-ippjanar se jkun hemm ir-reviżjoni tal-pjan lokali għal dak li tolqot l-Inner Harbour Area, jiġifieri l-erja tal-Menqa u tal-madwar. Da jfisser meta fil-manifest elettorali fost waħda minn dak l-1000 miżura konna tkellimna dwar pjan ta' riġenerazzjoni soċjo-ekonomika għal numru ta' lokalitajiet. Ma dawn Dr. Abela semma li b'sinerġija ma' diversi entitajiet saret ħidma biex sar tisbieħ fil-housing estates f'ġonna u infrastruttura aħjar.